Matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt li għadda, l-Europarlamentari Nazzjonalista David Casa ħassar l-endorsement li għamlitlu l-Europarlamentari Taljana u ħabiba personali Lara Comi, li llum jinvoluta fi skandlu li qed jiddomina l-midja Taljana. Żvela dan il-gazzetta kulħadd. Fid-dibattitu f'Xarabank fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Casa nkixef kif hu mitħla sew ta' min għandu dbajja kbar fuq u taħmieġ, fl-istess ħin li f'Malta jiġi jitkellem fuq is-saltin ta' dritt. Lara Comi membru tal-Parlament Ewropew Taljan u membru tal-Partit Forza Italja ta' Silvio Berlusconi. David Casa kien ġaba Malta tal-limna fuq ir-rule of law u kontinwament kien juża l-endorsements tagħha fuq il-midja soċjali. Dan fil-waqt li biex ipatti u tkellem għal avvenimenti tagħha fl-Italja. Fl-imoddi Comi diġa kellha mdendla fuqha każi li juru kif ma tantx tista' tagħti lezzjonijiet fuq ir-rule of law u fl-aħħar sigħat fuqha każ serju ieħor li fil-qalba tiegħu. L-Europarlamentari tal-Partit Laburista Alfred Sant affaċċja lil Casa b'dan meta kienu qed jiddibattitu f'Xarabank. B'Casa der mifxulek kif għal darb'oħra l-kredibilità tiegħu ħadet daqqa l-isfel. Kumpanniji ta' Comi jinsabu f'nofs investigazzjoni tal-Pulizija Taljana, anke jekk qed tiċċaħad l-involviment b'xi mod f'dan il-każ ta' ftehimiet fuq partit ta' ħatrit u konsulenz li laħqu flejjeż kbar. Tantu serju l-każ li brabta miegħu diġà kien hemm l-arrest ta' 43 persuna. Lara Comi semmit f'konverzazzjonijiet li għandha l-Pulizija Taljana b'nies protagonisti staqsu fiex waslu l-ftehimiet li fihom kellha x'taqsam. Meta kien f'Xarabank David Casa ma nissinx kelma waħda kontra min jinsab fil-qalba ta' dan l-iskandlu. U Alfred Sant fakru l-sa issa tieħu pjaċir bil-filmati tagħha fuq Facebook tagħmillu l-endorsements. U saħansitra teħodlu ritratti fil-Parlament Ewropew meta kienet jitkellem kontra pajjiżna. Filmat li issa neħħa. Lara Comi hija wkoll ħabiba ħafna ta' Simon Busuttil u kienet fost numru ta' Europarlamentari maqbuda fi skandli ta' ħlasijiet. Tant li kellha trott lura 126,000 euro. Bħala għandu allegazzjonijiet serji David Casa, fejn whistleblower tkellem dwar kif qed juża l-flus tal-Parlament Ewropew għat ħaddim tal-uffiċċju u l-impjegati biex idaħħal kemmxa tajba. Ex-impjegat tiegħu sostna li l-Europarlamentari Nazzjonalista allegatament alloka aktar minn 100,000 euro f'paga liħ mingħajr qatt ma jirċievi l-ammont kollu. Dan hekk kif huwa jisqar li fl-2009 daħħal biss bejn 35,000 euro u 40,000 euro, bil-pija tal-flus baqgħu miżmuma fl-uffiċċju ta' Casa. Whistleblower ukoll tkellem dwar l-użu tixrid ta' droga minn David Casa li affaċċjat minn dawn l-akkużi serji qatt ma talab investigazzjoni dwaru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.